Sors anonimu qal l-pulizija bl-argument bejn żewġ gruppi li eskala qtil ta' Josef Rivas f'San Ġiljan nhar il-5 ta' Deċembru li għadda. Il-gruppi kienu allegatament involuti fil-prostituzzjoni u fil-qorti preżeduta mill-Maġistrat Nadin Lija intqal li dan is-sors kien lest jagħti l-informazzjoni dment li jibqa' anonimu. It-tliet irġiel Rumeni qed iwieġbu li mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom. Surġent li kien xogħol dakinhar tal-omiċidju qal li kienet telefonata għal ħabta ta' 3:05 ta' wara nofsinhar li informatom li raġel kien qala daqqa ta' sikkina fi triq Ross kantuniera ma' triq San George. Il-pulizija sabu raġel bil-qiegħda fuq l-adba ta' ħanut tal-pastizzi bid-demm ħireġ minn olqu u xi nies madwaru. Huwa kellu wkoll xi ġrieħi f'daru u ma setax jitkellem. Intqal li huwa kien taħt xokk u x'improva jqum bil-wieqfa huwa waqa'. Ir-raġel li kien xogħol fil-ħanut tal-pastizzi rakkonta kif grupp ta' barranin kienu bil-qiegħda fuq mejda ta' barra u wieħed minnhom daħal fil-ħanut u ntużaw anke tabelli ta' riklami u banketta. Ix-xhud anonimu qal li l-akkużat kien qiegħed fuq barra meta ġie avviċinat minn grupp ieħor. Kompla jgħid li l-argument eskala fil-ġdida biskieken li waħda minnhom kien fiha mill-inqas 20 ċentimetru. Id-difiża argumentat li l-evidenza tax-xhud anonimu hija biss xnija la darba s-sors ma xiex fil-qorti. George Gallia ta' 51 sena intbagħat sena ħabs wara li nstab ħati li fil-lejl ta' bejn id-9 u l-10 ta' Novembru li għadda kiser il-kundizzjonijiet tal-qorti. Gallia saq karozza bla pjanċi għal ħabta ta' 7:15 filgħodu fil-ħin li suppost kien qiegħed ġewwa u nqabad fi triq l-imdina f'Ħażebbuġ. Fil-qorti preżeduta mill-Maġistrat Gabriella Vella huwa ġie mixli wkoll li kien reċediv, iżda ma nstabx ħati ta' din l-akkuża. Huwa nqabad mill-pulizija mumenti wara li kienu nsterqu madwar 150,000 euro f'ġojjellerija minn ħanut Diamonds and More f'Ħattart. Il-karozza għanqlet dubju mill-pulizija minħabba li kienet qed tinstaq bla pjanċi ftit wara serqa fl-inħawi. Apparti l-pina ta' ħabs Gallia ġie mċaħħad milli jkollu liċenzja ta' sewqan għal sena. Il-qorti ordnat il-konfiska ta' 10,000 euro mill-garanzija personali imħallsa mill-akkużat brabta mal-ħelsien mill-arrest li kien ingħata.